Nilqakom għal programm ieħor Politiko. Din il-ġimgħa miegħi għandi is-Segretarju Ġenerali tal-ADPD, Ralf Kassar. Sellimlek. Nirringrazzjak tal-qajt l-istedina tagħna. Ralf, forsi tgħidilna xi ħaġa daqsxejn fuq hekk qabel immorru għad-domandi. Iva, jiena naf li ħastaqsini iktar tard imma bdejt tkun attiv dak iż-żmien mal-alternattiva sixth form basikament fid-disajnijiet, fibru tad-disajnijiet. Bħala professjoni gradwajt fil-kimika u kont naħdem fil-manifattura tal-mediċini għal żmien twil. Mbagħad isni qellib tal-edukazzjoni u ili 10 snin, 11 sena nallem ukoll il-kimika u xi affarijiet oħra tekniċi l-MCAST fil-fatt. Okay, inti kif għedna llum Segretarju Ġenerali tal-ADPD. X'inhu r-rwol tiegħek ġol-partit u inti ovvjament iddeċidejt li tikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Di l-ewwel esperjenza tiegħek li ħad tikkontest MP wkoll Li ħan ikkontesta l-Parlament Ewropew, l-ewwel esperjenza tiegħi. Fil-passat qarib kont ili on and off hekk 15-il sena u iktar jidilli kważi 19-il sena fil-Kunsill Lokali ta' Ħattart, l-istess fisem l-Alternattiva Demokratika. U l-elezzjoni ġenerali nikkontesta wkoll, imma ħadini l-ewwel darba li ħan nikkontesta bħala l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, anki hija esperjenza ġdida li ovvjament, imma ħaj interessani anki il-policies, il-politika anki fuq livell Ewropew. Bħala partit, bħala Segretarju Ġenerali, ovvjament jiena volontarju, kif għartlek ġien naħdem bħala lecturer l-MCAST. Il-xogħol ta' Segretarju Ġenerali naħseb bażikament il-magna il-liġi elettorali u anki l-istatut. Kont se nusa l-kelma CEO jien, imma jara li l-affarijiet kemm amministrattivi u anke politiċi tal-partit huma organizzati kemm nistgħu anke aħna volontiera, allura kif nużaw il-volontiera tagħna bl-iktar mod effettiv wara kollox. U semmejt il-volontiera. Għadkom nsibu volontiera x'illum anke l-partit il-kbar għandhom problema kbira. Jisom in-nies qed jiddistikkaw ruhom mill-partiti għalmenu l-kbar. Ekku jgħidu li anke pereżempju għaqdiet importanti fir-raħal li gazzina ħalbanet isibu problemi u futbol u vera. Ġifieri il-volontarjat ovvjament jieħodlok il-ħin. Hemm nies għandhom impenji oħra, mhux faċli ssib nies jagħtu ħinhom. Imma aħna miftuħin għal min jaqsam magħna il-valuri u l-prinċipji tagħna u anki nofsija fil-ġimgħa, sija fil-ġimgħa biżżejjed. Jiġifieri jekk inti trid tipparteċipa fil-ħajja demokratika tal-pajjiż, naħseb il-politika, anki jiena nitkellem ovvjament għalina għall-ADPD, ittik dik ċertu sodisfazzjon li qed tikkontribwixxi u taqsam l-idejat tiegħek għal ġid tal-pajjiż wara kollox. Ekku, ilna nafuk ovvjament kif qed snin twal voldiri li wieħed mill-luċuħ naħseb li bdejt ukoll fil-qasam ambjentali. Konna narawkom dak iż-żmien bħala alternattiva. Ekku, fil-qasam ambjentali imma dejjem fuq naħa politika qiesa iktar milli NGO. Għalfejn però jinkwitak daqshekk l-ambjent issa biex inkunu fih. Forsi dak iż-żmien 20 sena ilu meta kontu titkellmu ħafna nies. Nammetti forsi anka jena kondajt immodow tijajdu ħafna affarijiet fuq l-ambjent li ma jagħmlux sens. Illum il-ġurnata naħseb kulħadd jaraf li hawn problema kbira bl-ambjent. X'inhi taħseb li ġar ovvjament ħażin u x'għadu qed jiġri ħażin? Jiena naħseb l-ewwel nett aħna u jiena bħala bil-kelma ambjent ħanuża kelma naqra teknika, nippreferi l-kelma ekoloġija sewwa. Ġifieri aħna bħala bnedmin hemm slogan qed jiġini f'moħħi. There are no jobs in a dead planet. Mawx xogħol, mawx ġid jekk il-pjaneta hija mejta. Ġifieri l-ambjent, l-ekoloġija norbtu anke mal-kwalità tal-ħajja. Ġifieri għalija ambjent hija kwalità tal-ħajja. Forsi fil-bidu anke f'Malta bħala ambjent konna nifhmu li ma tarmix karta fl-art. Se mhux qed ngħid li. Ja tajjeb, mhux hekk. Għandek imma sem isu kien jasal u jiena li kont nara anke meta kont sixth form ovvjament tibda timmatura. Il-problema ewlenija f'Malta hija x'inhu r-riżors ta' Malta. Ir-riżors huwa l-art ta' Malta. Ġifieri l-użu tal-art.
kif qed nużaw l-art, kif isir bini meta fil-fatt m'għandniex bżonnu. U hemmhekk beda l-interess fl-ambjent. Imma ovvjament marbut mal-kwalità tal-ħajja tagħna. Minn hemm beda il-passjoni lejn l-importanza li il-kelma nippreservaw id-dejja niftit għax tagħti impressjoni naqra antika imma li ngħixu b'mod sostenibbli dik il-kelma. Volderi inti li tara prattikament dejjem sena wara sena qed tittieħed ODZ Green Areas. Bħalissa għandna dejjem l-istess storja l-żewġ partiti l-kbar il-Partit Nazzjonalista kien għamel xi emendi fit-2006 li fil-2016 kienu diġà mhux fil-gvern. Ekku, fit-2006 li ftit forsi jafu dik l-art li kienet ittieħdet hija daqs is-sirġiewi u ħażebbuġ kollha kienu daħlu fl-areas li wieħed tista' tibni. Issa niftakar il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Gonzi kien qal aħna minnihom biex minn forsi għandu xi ħaġa jgħin it-tfal u insomma jibni flettijiet u hekk Volderi kważi l-erda bdiet minn hemmhekk. Però inbidel il-gvern u ma nbidel xejn. Niftakru Volderi minn hekk Malcolm. Il-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni fl-2006 fil-Parlament ivvota kontra li ż-żoni ta' żvilupp jiżdiedu. Il-Partit Laburista ivvota kontra. Issa, x'ġara? Tela fl-2013 mhux talli ma rriversjax biex jisalva dak li hemm. Talli qafas il-gas mal-pjanċa mhux hekk. Jiġifieri xkunat nisimgħu argumenti anke mill-Partit Laburista għax dak daħlu fiż-żona ta' żvilupp fil-2006 mill-Partit Nazzjonalista iva għandhom raġun meta jgħidu hekk. Imma inti ilek 10 snin fil-gvern. Kif m'għamilt xejn biex issewwi l-ħsara li anke jien taħt li ħassir l-ħsara fil-2006, kif m'għamilt xejn biex issewwi dik l-ħsara mela kompliċi. Għalfejn irbħu l-elezzjonijiet allura biex ngħidu li rbaħna u daqshekk it-tirbaħ mhux biex twettaq dak li tkun il-prinċipji tiegħek mhux biex taġixxi fuq dak li kritikajt qabel ma kont fil-gvern. Il-Partit Laburista m'għamel xejn minn dan kollu. U mhux talli hekk għax inti tgħid li semmejt li biex ikun jistgħu jibnu kieku l-affarijiet saru bil-galbu, il-problema fl-2006 għax kien hemm tal-local plans ukoll li huma taw pereżempju permessi biex jiżdiedu s-solari dak iż-żmien għal 3 solari u penthouse blanket. Kullum kien. Mhux qal wara f'diż-żona okej għax hemm loka li nistgħu f'diż-żona le, f'diż-żona forsi 3 solari mingħajr penthouse, le, blanket. U l-Partit Laburista 4 solari, penthouse, 6 solari. Lukandi jistgħu tellaw solari ieħor, djar tal-anzjani jistgħu tellaw solari ieħor, ġifieri dejjem insibu daw hemm limitu ara wieħed mill-prinċipji ekoloġisti huwa l-limitu. Li hemm limitu għal kollox. Aħna niklu mhux hekk, hemm limitu għall-ikel. Inbilit ixrob grok whisky. Ma ħamellek xejn. Litru kuljum. Jekk toħ litru kuljum. Ġifieri għal kollox hemm limitu. Ma f'dawn l-affarijiet m'hemmx kontroll ta' xejn. M'hemmx kontroll. U hemm industrija partikolari tal-bini, tal-spekulazzjoni anzi, it-termini tal-bini li middera dejjem they get their own way kif jgħidu bl-Ingliż. Fil-fatt intom proponejtu wkoll taxxa fuq il-proprjetà vojta f'Malta. Però temmen li jekk tidħol din it-taxxa b'xi mod ħajinżlu l-prezzijiet tal-proprjetà għax ifhimni nafu issa li l-gvern qabad policy iġib 30,000, 40,000 ruħ fis-sena Malta għax qisu dak il-mudell ekonomiku. Li jdu xi sena taw mbagħad imorru lura dejjem jinbidlu n-nies ukoll ġifieri dik hemm problema anke ta' attachment mal-post li inti qatt ma ħajkollok nies li kif taqbad Ħobbu l-pajjiż. Ħossuhom home Malta u jintegraw biex nagħmel dak l-argument imma jinbidlu temporanji jobs li anyway. Forsi nitkellmu fuq il-jobs. Tip ta' jobs. Taħseb li hawn ħafna imma proprjetà vojta Malta forsi bej dak li jirreġistraw in-nies u hemm storju. Imma skont iċ-ċensiment ħajkun fi errors ovvjament, imma jenna forsi 5% li mmuraw, ġifieri għax iċ-ċensiment irridu jduru kull bieb u jgħoddu l-bibien fil-fatt, jgħoddu l-proprjetajiet. Skont iċ-ċensiment tal-2021,
għaw 297,304 dwellings, postijiet, djar, units, units, għax jistaw kunu flattijiet differenti. U minn dawn, ġifiri ma 300,000 kważi għaw Malta units, djar, sejħu l-omek. U minn dawn 81,613 huma jew vojta, jew inkella użati ftit wisq. Issa d-definizzjoni ta' użati ftit wisq jew seasonal jew secondary qed jgħidlek, jew secondary use. Ġifieri m'hemmx definizzjoni ta' xi tfisser ftit. U minn dawn din tfisser 27.5% tal-istok tal-housing f'pajjiżna, sa f'pajjiż żgħir. 27.5% jew vojta, jew inkella użati ftit. Nafford jew neħlu dar-riżorsi. Però issa dwar it-taxxa. Lew kon ħansaqsik hekk xi ħadd qed jużaha l-argument għandu fil-leġġatura waħda. Tista' ħadd intaxxaħ ukoll. Ara, l-ewwel it-taxxa waħda mod għandek 100 mod ieħor. Mhux hekk. It-taxxa tista' tkun pereżempju qed nitfaħħa fl-arja, ma nistgħu niddiskutu anke d-dettalji, aħna ma tajniex dettalji, ma għandna bżonn niddiskutu d-dettalji. Tista' tkun pereżempju jekk ma tużaħx iktar minn 5 xhur, jekk ma tużaħx iktar minn 4 xhur, titqies bħala mhux qed tuża biżżejjed. Issa tgħidli dit-taxxa kif qed nipproponu kif hemm f'pajjiżi oħra, hija biex tħajrek tużaħ il-post, ġifieri inti jekk għandek post u tużaħ 7 xhur fis-sena, 6 xhur fis-sena, ix-xhur l-oħrajn tista' tikrieħ. Mhux hekk short let. Għandna short let, pereżempju. Hemm jgħid għax tfal. Jekk it-tfal qed jużaw jista' jippruvaw, you can prove, se tipprova li qed jużaw. Jien naf mill-kont tal-ilma wara kollox kemm in-nies. Mhux hekk differa faċli biex jiċċekkjaw għax minn dak. Hekk il-kont idurek ma jdurx mhux jintuża. Anke jekk bnejt għat-tfal fil-futur, sakemm jikbru skużi. Tista' tikrieħu. Kontratt definit li jgħidlek minn meta sa meta. Jiġifieri m'għadniex fi żmien fejn jitlulek u jibqgħulek hemm. Għaw problemi ma ġew solvuti ġew solvuti. U it-taxxa tista' tkun ukoll skont kemm jibqa' vojt, pereżempju, jien naf ħanitfaħħa tibda 0.5% tal-valur jekk ħalita vojta għal sena biss, jekk iktar minn sena jien naf tola għal 0.7%, 1% biex iġġielek jew tikri u tużaħ. Tinsiex jekk qed tikri qed tagħmel dħul intu wkoll wara kollox. Ġifieri. U l-gvern fil-verità ħiġbor taxxa mbagħad ukoll voldi tajjeb ukoll għax jistgħu fuqhom xi mkien. Jew inkella ovvjament suppost ukoll trid tiġi kalibrata t-taxxa tiddiswadi lil dak li jkun jaqbad jibni bla doċċ u mbagħad nara meta nbieħhom. Le, jekk tibni, jekk inti kontrattur, jekk inti spekulatur, tibni biħsieb imbagħad. Jekk taħseb li tista' tbieħ 5, tibni 5, ma tibniex 50. Qed tifhem x'qed ngħid, ġifieri tikkulja kollha cooling down effect ukoll fuq is-suq tal-proprjetà. Issa, il-prezz tal-proprjetà. Hemm xi prezz il-prezz huwa deċiż mis-suq wara kollox. Anzi, il-prezz tad-djar huwa quite inelastic, ġifieri mhux jirħas. Diffiċli ħafna. Ġifieri għax kieku bis-supply li hawn kieku suppost teoretikament jorħsu. Anka meta kien hawn il-COVID suppost sew għax kien talqu ħafna nies però ma ġrax. Jiġifieri ara kemm qed nżommu flus reqdin jekk tibni u tħalli vojt. U hemm problema wkoll u aħna sieħbi jew karna keda fuq ukoll vacant properties investment or a laundrette. Jista' jkun li l-bini jintuża biex jaħsel il-flus? Naħseb żgur jien biċċiet minnhom mhux kulħadd. Ovvjament mhux. Bla ebda dubju ma meta tara ċertu ammont ta' proprjetà tiela l-prezzijiet ikunu fenomenali. Jinbieħu fuq il-pjanta jerġgħu jinbieħu. U mbagħad kemm tal-passaporti jew li kontribwew għax irdu jixtru above a certain price fuq minn ċertu prezz, ovvjament huma ma jinteressamx li jgħixu Malta, allura anke jixtru biċċa toqba prezzoli u ma xibbu il-passaport. U dik timbotta il-prezzijiet fuq għal kulħadd. Ġifieri taxxa maħduma tajjeb, suppost għall-inqas tikkalma l-prezzijiet. Ma jkunx hemm nibqgħu għaddejjin donnu bla waqfien. U risorsi tal-pajjiż u versament il-villegġaturi jiena nitkellem għalihom ma nafx kemm hawn nies da żmien li jaffordjaw żewġ proprjetajiet jekk inti ħaddem normali. Le l-antiki. Fil-passat iva. Kollok garax kważi llum ġiet. Le, aħseb u għara ġifieri. Volderi. Però issa tajjeb għax inti qajjemt il-punt qabel, però jidher li l-gvern hemm qabad il-policy li l-ekonomija trid tikber. Billi nġibu ħin kollu n-nies issa jinbidlu, però naħseb qed iħossu kulħadd. Qed naraw wisq nies ġo xulxin, traffiku.
U hekk, inti taqbel li di għandha tkun it-tip ta' ekonomija li jadotta l-pajjiż, li donnu flok imorru għal-kwalità anka biex nollu l-pagi tal-Maltin fl-aħħar mill-aħħar tal-li qed jiġri. Ta' kull minn residenti wara kollox, għax dik imbagħad Voldri tibbilanċ l-ekonomija. Naħseb taf kont rajthom ir-rapporti aħna malan għandna l-ikbar żieda fil-GDP fl-Ewropa ma mbagħad fejn jitlu pagi l-inqas. Voldri xi ħaġa kienu nkwadrim bl-ikra. Ara, is-sistema ma nafx jekk Adam Smith taf minnu il-dan tal-ekonomista tal-free market biex ngħidu hekk. Imma x'kienet l-idea tiegħu tal-free market? Li jkollok ħafna kumpani negozji żgħar jikkompetu ma' xulxin ħadd m'għandu monopolju dominanza fuq ħadd ieħor. B'mod dinji għalkemm isejħulek sistema kapitalista jew ta' free market fil-fatt mhux hekk għandna. Ftit kumpaniji kbar jiddominaw kollox. Ġifieri laqqas hija skont it-teorija tiegħu. Le ekku. Għalkemm jeħelfu bih laqqas hija skont it-teorija tiegħu. U dwar il-ħaddiema barranin nixtieq ngħid xi ħaġa x'il-focus dejjem tkun fuq l-immigranti li jiġu b'mod irregolari għax issa jina għalija ħafna minnhom ikunu qed jaħarbu minn sitwazzjonijiet korroħ. Ma dik ħallija fil-ġempa issa. Imma ħafna drabi il-focus tkun fuqhom. Fil-fatt dawk mill-ħaddiema barranin kollha li hawn Malta, dawk huwa persentaġġ vera żgħir. Issa, jiena għalija għalkemm il-gvern kabbar l-ekonomija bil-importazzjoni of labor tal-ħaddiema. Spiċċajna bħala pajjiż li nisfruttu l-ħaddiema għal cheap labor. Ikun minn ikun. Gwerra il-fqir kontra l-fqir bażikament. Il-fqir kontra l-fqir. Issa, l-ekonomija, anke fl-ekonomija hemm limiti tkabbir li jiġi konċentrat għand ftit nies, mhu tkabbir xejn. Huwa tkabbir għal-GDP, għal-figuri. U għad kabbir għal-ċertu nies ovvjament, imma mbagħad ma jħallix effett pożittiv fuq il-pajjiż. Issa, hemm setturi fejn hemm bżonn ħaddiema barranina fil-care popolazzjoni iktar tal-anzjana hemm bżonn carers barranin, hemm bżonn nurses barranin. Imma l-affett irridu jsiru biħsieb. Liema setturi? Iva, liema setturi le. Pereżempju, it-turizmu hemm bżonn nibqgħu nkabru n-numru ta' turisti, u mbagħad biex nofru jobs, okej, lil-Maltin imma anke lil-barranin jobs li ma jħallsux tajjeb. Jien niftakar meta kont żgħir. Qed jgħidu 4.7 miljuni għandhom bżonn. Mela qed skużawni, ħanuża kelma forsi naqra politically incorrect. Mela qed nitilfu jew. Mur ġibna biżjed kważi 3 miljun turist piż kbir fuq l-infrastruttura. Ekku. U dawk huma l-piż fuq l-infrastruttura, it-turizmu. Għax jippruvaw waħlu imma insomma hekk. Parti minnha wkoll, però parti kbira ħafna minnha. Meta kont żgħir jien niftakarni ħafna minnha konna morru part-time nagħmlu xogħol ta' waiters. Jiena dejjem insemmiha jien wieħed l-ewwel job li kelli prattikament kien ġo take away. Kbir. Dak iż-żmien qed nitkellem illum 25 sena ilu mhix ċajta. Il-paga li konna naqla dak iż-żmien hija li ħallsu prattikament illum ġo take away. L-istess. Dak iż-żmien, ovvjament dak taqla 5 euro sija kienu ħafna. U Voldri kellhom ċertu valur. Ta' suħu ukoll terhom żmien dak iż-żmien. Konna Voldri. Tgħix id-dar mhux hekk allura. Mela, Voldri tkun senjur żgħir, dik vera senjur żgħir. Kellhom il-ġurnata li tibqa' tħallas Voldri 5 euro. U l-prezzijiet huma eżaġerati. Mbagħad biex tixtri. Voldri xi ħaġa mhux tajba tissir żgur. L-enfasi hija fuq il-modell ekonomiku, mhux li nwaħlu fin-nies partikolari, kif għadt mhux il-fqir kontra l-fqir li nġelduhom, il-modell ekonomiku. Il-modell ekonomiku, inti semmejt l-għoli fil-GDP, doppja pereżempju, u mbagħad il-pagi jolew b'1.3 pereżempju. Ġifieri. Tajjeb semmejt il-ġlieda il-fqir kontra l-fqir. Ma taħsibx imma lil Maltin għandhom tort meta ipoġġu kollox blu u aħmar. F'kollox prattikament, Voldri daw, jien naf nies hemm ħalsin bil-prekarjat u xorta jibqgħu meta titkellem
Ma taħġ, għanna bżon namlu hekk u hekk u hekk. Jiġġustifikaw. Jiġġustifikaw il-ħażin irrelevanti minn ikun fil-gvern, u jekk il-gvern tagħhom. Kollox tajjeb hekk l-oħrajn kollox ħażin. U daw eluf minnhom mhux qed nitkellmu wieħed. Skura eluf minnhom mhux kieku ma kollniex riżultati. Fadri ta' għandek nies Maltin li prattikament qed iżawtu lilhom infushom. Tribalizmu narawh fil-festa, narawh fil-futbol, narawh fil-politika naħseb. U narawhom bħala l-istess ħaġa, dikki. Dikki, li futbol u politika. Għax futbol huwa ħaġa emozjonali, jekk tżomma mhux hekk. Le. M'hemm xi ma nafx. Anke festival kollox ħaġa emozjonali. Imma mat il-politika nittrattawha bl-istess mod, dik il-problema. U s-saħħa li bih jiddefendu l-partit tagħhom, kellna konferenza stampa fuq it-turizmu, semmejna xi problemi bit-turizmu, il-kummenti mhux ta' kulħadd ovvjament. Ta' ċertu nies laqas huma kritika x'tista' ma taqbilx m'għandix problema. Imma tajjir naqra pwerili naqta' tfal, imma anyway hija the hazards of the job kif jgħidu. Trid tiżomm il-kalma u ma tirrispondix xi kultant. Voldri nkun korrett hekk ngħid li inti wara li s'issa qed niddiskutu. Li l-problema ta' Malta tal-overpopulation ġejja mill-policy tal-gvern u mhux mill-immigrazzjoni illegali. Irregolari, mill-policy ekonomika tal-gvern hija. Li inti jekk turizmu numri, jekk ħaddiema numri. Minn hekk ukoll barra dik il-politika ekonomika hija li żomm il-pagi baxxi. Dik il-politika ekonomika. Dik il-politika ekonomika li żomm il-pagi baxxi. Jew inkella semmit it-turizmu jekk sejrin tajjeb 2.7 miljuni jien ngħid li għandna bżonn inqas imma insomma ejja ngħidu li sejjer tajjeb 2.7 miljuni mhux tkun kuntent bekk u ma tittejjeb il-kondizzjoni tax-xogħol eċetera eċetera. Le, irrid iktar, ovvjament għandi bżonn iktar ħaddiema, ovvjament ma rridx nolli il-kont tat-taxxi tal-kumpanija. Unżomm il-pagi baxxi. Għax dik huwa abbuż u l-Arċisqof kellu raġun fuq din. Le, ekku. L-Arċisqof kellu raġun fuq din, speċjalment kolonizzaturi. Le, hekk naħseb ukoll. Issa intom proponejtu wkoll u naf li malli ovvjament bħalma semmejt inti jkun hemm daw li jaraw kollox tribali jgħajrukom u kollox. Biex nattiraw turisti ta' kwalità. Nibdew nagħmlu tassazzjoni fuq it-turizmu, ovvjament li tiġi diskuss xi tkun. Kollox tiġi diskuss u kollox fid. Però tajjeb ngħidu wkoll biex dejjem inkunu fer, Venezja li naħseb post li kulħadd sema biha u Malta u li huwa post sabiħ u ħafna turisti mid-dinja kollha jridu jmorru għadhom kemm għamlu tassazzjoni biex jikkontrollaw in-numri ta' nies li jidħlu ġewwa Venezja. Inti qed taraħħa li Malta għandna mmorru fuq dak il-mudell anka biex forsi ntejbu il-kwalità fil-verità l-kwalità hija ngħidu kollox kif inhu. Lej it-turiżmu nieżla. Ħamiex kullum kien żibel kullum kien toroq kollu jaqqala u traffiku voldri. Jekk il-gvern u l-pajjiż jikkonċentra biss fuq in-numri u fuq it-dħul imma mbagħad ma jridx jinvesti fl-infrastruttura għal dak in-numri. U mhux Venezja biss, Sardenja hemm xi gżejjer l-iżola Asinara, l-iżola Asinara. U anke Spanja. Anki Ibiza. Ibiza huwa famuż. Żgur li għat-turisti u l-ġen u n-nightlife imma jridu jikkontrollaw ukoll u Barcellona. L-iżola Asinara pereżempju huwa riserva naturali tista' tmur u tista' tom, imma n-numri huma limitati. Jiġini f'moħħi kamuna pereżempju li mhux limitati n-numri. Kif jilimitawhom in-numri? Mhux ovvja kif tillimitahom in-numri billi tillimita l-vjaġġi bil-ferries, bil-vapur lejn l-iżola Asinara. L-istess jista' jsir għall-kamuna. Fuq dawn il-gżejjer tant huma stretti Sardenja li anke fuq il-bajjiet trid tibbukja biex tmur fuq bajja. Tibbukja biex tmur fuq bajja, issib post, ma trid tibbukja. Jekk m'hemmx post tmur post ieħor. Fuq dawn il-gżejjer li qed insemmilek tant huma stretti li jekk qed tmur tom ma tistax tuża sunscreen biex ma tniġġis il-bajja, ġifieri bad titqgħod fid-delx inkella tinħaraq. Immiva, mela diġà hemm taxxa fuq it-turiżmu fil-fatt li jmur għand il-Malta Tourism Authority. 50 cents. 50 cents, 50 ċenteżmu kull lejl, kapjata sa massimu ta' 5 euro. Sa naħseb ġieli sifirt inti.
€5. Ġieli t-xifli xkun luminata. €5. Ġo post turistiku. Tixi sandwich jew kufx illuminata, jew kafe €5 diġà. L-ewwel għalfejn hija kkapjata. Skużi, jekk kien naffordja noqgħod niġi turista Malta ġimgħa xarejn, ħalli niddeċidi ma niġix Malta għax it-taxxa tkun għax tiġini €40, nkun infaqt €1,500, €1,000, €2,000 lukanda, €300 titjiriet. Dik il-€50, €40, whatever, €100 sa somni mill-niġi Malta. Dik waħda. U tgħid li allura it-taxxa se tagħmel effett nies ma jiġux Malta. L-ewwel tista' għall-inqas tikkontribwixxi li dak it-turist qed jikkontribwixxi direttament, mhux indirettament mit-taxxi u mill-vattu hekk, ma direttament għas-servizzi li juża. U għall-infrastruttura li dejjem l-infrastruttura, it-toroq, it-trasport pubbliku, l-ilma u d-dawl, it-tindif. Semmejt iż-żibel inti. Post turistiku. Post turistiku ma nistax nibqgħu bil-mentalità ta' raħal fit-tmeninijiet disajnijiet. Post turistiku fullat għandu kważi bżonn knis. Darbit kuljum. Darbit kuljum. Kont se 24 sija jien. Imma għandu bżonn. Malta narawhom daw. Ruma ta' Rom, sa Ruma mhux xi mudell ta' ma insomma. Ta' kemm monadif, imma ta' Roma natfu. Ma jista' jkun bin jibqalek. Ġifieri, u min jekk għandek iktar popolazzjoni transient li qed ingħu fuq turiżmu, hemm bżonn jikkontribwixxu għall-infrastruttura u għas-servizzi. Aħna ġa nagħmlu għadik mit-taxxi tagħna mill-income tax bażikament, mill-income tax huma ma jikkontribwixxux direttament għalhekk, mela hemm bżonn jikkontribwixxu wkoll. U din meta aħna nsifru forsi għawx qed jisma' jgħidli għax hekk għax tiffintaw it-taxxi. Forsi ma jafux li meta aħna nsifru inkluż fil-prezz tal-lukanda ikun hemm it-taxxa. Jekk tmur Amsterdam taf kemm it-taxxa mhux ċajta. €7 kuljum. Għax huma sitt tax. Għax huma għand il-Konsil u anke Malta għand il-Konsilji għandhom ma insomma. Ekku għax il-pis qed imur fuq dak il-Konsil partikolari. Ngħidu inti semmejt tajjeb jien eżempju. Tkun €1 kuljum. Tant kemm problemi fejn jidħol żibel dranaġġ u hekk li jiena personali qatt ma niftakar f'ħajti kellna l-bajja dis-sena ta' San Ġiljan. Ta' San Ġiljan. Tleġġi maġġo s-sajf di magħluqa ħabba dranaġġ. U mela indjem tista' toqgħod tikkonnettja ma' dranaġġ dar li kienet joqogħdu fiha 4-5 persuni issa mblokka joqogħdu jew lukanda joqogħdu 500 persuna fiha jew blokka ta' 70 persuna whatever. Ġifieri xi ħadd irtaħalsa għalija dik l-infrastruttura, aħna ħallsu għalija bit-taxxi tagħna. Imma anke min jiġi isur Malta għandu b'xi mod jikkontribwixxi. Diki it-taxxa ta' bħalissa fuq turizmu sa massimu ta' €5, sa massimu ta' €5. Skużani, ma hija ridikola, hija ridikola. Ħansaqsik xi ħaġa wkoll. Il-gvern kien meta rada jisu kulħadd beta jgerger fuq l-ambjent u hekk ivvinta il-Project Green li qal taħseb ukoll u qalu li tafgħu ħafna miljuni ġo fih. Ma taraħiex naqafalza però li qed inkissru l-ambjent ta' Malta kollha kullum kien. Biex mbagħad ngħidu għamilna ġinien jew xi ħaġa. L-ewwel nibdew minn dak li hemm. L-ewwel nippreserv dak li għalhekk insemmu tal-Exo dieta mhux qassu obliżat issa tal-2006. Għall-inqas jirriversja naqra, jara naqra fejn u jirriversja naqra dawk li għadhom ma nbnewx. Din mhux vera li l-awtorità tal-ippjanar l-ewwel bini irrisetik ma blokk ta' nafx kemm bil-fors, mhux vera. Temmen. Dikki. Però jista' għamel ġnim gazebo mhux żvilupna. Le, mhux hekk. Imma le il-massimu jtuhom, dejjem il-massimu jtuhom. Però dalli semmejt inti il-punt. Għax issa jkun hawn min jargumentalek, jgħidlek mela jiena minn għalija xtrajt fejn nista' nibni. U ma nistax. Temmen li però issa llum il-ġurnata l-għawda l-gvern u la kif tajjeb inti kien kontra daw l-iskemi li kienu ħarġu jagħti xi forma ta' kumpens biex dak il-post ma jinbidilx. Fejn mhux committed, għasem bżonn jagħti kumpens fil-fatt fejn mhux committed. Fejn hu committed hemm problema li l-committed la nħarġu l-permess hekk hemm problema. Il-problema tibqa' li iktar ma ndumu
ma nsolvu dil-problema. Il-kar sa' diffiċli, ovvjament il-kar sa' diffiċli. U kont rajt. Kull problema jak ta' jek ikollok tajt subajk u jinfettalek u ma tagħtix każ. Jaqtalek ximkien. Kont rajt ukoll hemm l-iżviluppaturi naf li ma tantx tmorru għajn magħhom bħal-ideat ovvjament. Ekku. Kienu proponew li tiġi diskussa u jien naħseb għandhom punt fuq dil-biċċa li issa fejnu mibni. Voldin dannek taslim għall-argument. Fejnu mibni. San Pawl il-Bahar meqrut, ma tantx hemm x'tagħmel fejn iddur. Biex nippreservaw dawk il-postijiet fejn fadal id-djar. Okay. Kien għalek eżempju dar illum it-tiksit solari l-iżviluppatur u għandu postjenna fil-qawra da jixxi sit solari arja minn għandek biex inti ma tibnix u jibniju x'imkien ieħor. Fej diġà mibni. Naħseb jien tagħmel daqsxejn sens li tiġi għalmenu diskussa. Imma din tal-arja, din xaġa ta' Malta tal-arja ma nafx jien. Le, ara, il-kontratturi hemm bżonn jiffukaw fuq l-upgrading tal-bini eżistenti. U hemm fejn jupgradejaw, hemm fejn jirranġaw, hemm bini li għandu bżonn restawr, hemm bini li għandu bżonn ikun iktar energy efficient. Ġifieri jekk iridu hemm xogħol għall-kontratturi. Ovvjament, juri l-kontratturi għandhom xogħol iktar milli fil-fatt jifilħu. Meta tqabbad il-xi ħadd u ma jiġix jew kellha daqqa jiġu daqqa ma jiġix. U l-prezzijiet. U il-prezzijiet u li jiddependu fuq ħaddiema importati li huma trattati bħala skjavi u huma imħallsa biċ-ċiċri. Ġifieri żgur mhux qed ifallu li għandhom bżonn jirridimensjonaw is-settur. Hemm bżonn jikkonċentraw fuq il-bini li hemm, fuq it-tranġart ta' bini li hemm, se jkun hemm bini li jkollu bżonn jitwaqa' u jerġa' jinbena, mhux ovvja. Bla dubju. Ġifieri, imma il-problema hija li qasma l-pjanċu dik il-problema. Enti semmejt. Żommhom vojta mbagħad Melkem. Mela, semmejt inti li nibdew nibnu wkoll b'mod effiċjenti fejn jidħol l-ambjent. Ekku. Ħammur lek għad-domanda li jmiss. L-Ewropa qed taħdem bis-sena 2050. Maħniex ngħidu xi 100 sena l-bod, da f'għodri 22 sena oħra, f'għodri jaf inkunu hopefully għadna ħajjin. Trid li niġu carbon neutral. Ekku. Tista' forsi tispjega daqsxejn in-nies x'inhi di u l-impatt ukoll ħajkollha fuq ħajjithom. Fis-sens tajjeb li jkollna ambjent ovvjament tajjeb dik kulħadd jaqbel imma il-prezz ħajkun għoli, ħajkonna problemi oħra. Kif ġa diskutejna il-prezz tal-proprjetà huwa determinat mis-suq, ġifieri meta jgħidu fil-fatt il-Ġermanja kombinazzjoni iddiskutew kif għalissa ma jdaħlux ċertu regolamenti dwar l-effiċenza fil-bini. Mhux għax jolgħu il-prezzijiet, imma għax il-prezzijiet huma bil-kontra, baxxi wis. Għax huma baxxi wis. Għax għandhom il-lat. Issa x'aktarx ma ċekkjax fuq ma x'aktarx l-standards tal-bini fil-Ġermanja. Huma ħafna mill-standards tal-bini f'Malta diġà, ġifieri diġà fis-sena 2023. Mela, xi 25% tal-prezz li tħallas għall-bini huwa il-profitt li jagħmel minn tixtri minn għandu, il-prezz biex tibni il-materja biex tibni xi 30% u xi 30% oħra, give and take, ovvjament, pagi u spejjeż oħra. Ġifieri, jew nkella min jgħid jinnaf 33 u 33 bażikament. U l-prezz tal-art. Issa, mela, jekk min jibni ikun bil-fors irid ibieħlek proprjetà ta' standard. Għalfejn għandi nħallas 350,000 euro għall-appartament u jkun ta' standard baxx. Ta' isek qed tixtri karozza u msadda minn taħt. Imma qed inħallas il-prezz tagħha normali. Qed inħallas 30,000 euro għal dik il-karozza jinnna pjuttost kbira, lussuża. Mela l-problema mhijiex id-direttiva Ewropea. Il-problema hija aħna qed ninataw l-standard li suppost ninataw għal prezz li qed inħallsu għalih. Jew qed ibijawna bini bla insulation ta' xejn. Sewwa.
Skun, inti, mela, u anki fejn jidħol is-suq, inti anki jkun hemm it-taxxa fuq il-proprjetà, iġġelhom ibijaw kemm jista' jkun malajr l-ewwel nett, allura jaħsbuha qabel jibnu. U wkoll jekk bil-liġi trid tagħmel proprjetà ta' kwalità, xorta hemm limitu ta' kemm se tħodd il-prezz, għax imbagħad tispiċċa ma tbieħx. Mela mhux neċessarjament il-prezzijiet jaqbdu u jisparaw il fuq, speċjalment jekk tiddaħħal gradwalment sa 2050. Hemm xi dan għal-2030 ukoll. Imma il-problema b'Malta dejjem li aħna dejjem ikunu wisfel. Sakemm ma jinbuttawniex ma nippruvawx bħal-enerġija rinnovabbli mhux hekk għadna 11.5%. U l-mira għall-2030 hija baqgħet 11.5% wkoll fil-fatt. Ġifieri ħansidu l-elettriku minn sorsi oħra ma. Ġifieri, ovvjament dal-affarijiet trid tipprepara lihom. Dili semmi. U nitkellmu fuq-ekonomija, Melkem. Dal-affarijiet joħolqu x-xogħol ukoll wara kollox. Allura hemmhekk irid tkun il-focus tal-industrija tal-kostruzzjoni u fil-refurbishment basikament. Li semmejt inti, ovvjament il-bini jrid jitla' enerġija efficient. Jien kont ħansaqsik. Malta għal-sajf l-iktar, għax fl-Unjoni Ewropea f'ħafna pajjiżi. Għax-xitwa. Għasħana biex iżomm is-sħana fix-xitwa. Però inti taraħħali fil-verità li għaddej hawnhekk kollu jisu ma ħajġri xejn minn dan li qed ngħidu. Ekku. U qed jinbnew daw it-tip ta' flettiet. Ejja ngħidu tal-lum għax jien l-antik imbagħad xi oħra. Fil-fatt hemm eċċezzjonijiet ta' fid-direttiva. Imma li qed tinbena proprjetà llum. Jien kwitak int li żgħażagħ li qed jixtru, ma jafux x'qed jixtru. Fis-sens ma jafux x'qed jixtru. Li da within 10 years ħajkollu jerġa' jagħmel refurbish. Mhux sekunda standard, mhux sekunda. Il-gvern ħajkollu jara kif jgħinu u ħajkollu jara għalhekk qed ngħidlek, irrid jiżgura l-gvern li dak li qed jinbih huwa ta' kwalità. Huwa ta' kwalità. X'jiġifieri tbieħ li xi ħaġa bil-prezzijiet għoljin tal-proprjetà bl-iskuża ma nafx, insomma, ma jġibu skużi ma jgħidu xejn fuqha fil-fatt. Imma hekk mela għal xi ħadd normali 350,000 euro mhumiex flus jew. Fil-fatt hawn problema il-banek mhuma jagħtu għax dak l-ammont ta' prezzijiet. Jekk il-banek jibdew jissikkaw. U qegħdin jissikkaw. Jekk qegħdin jissikkaw. Numru tal-istess owners. Tgħidli ħekk mill bagħad indi interim ħafera. Imma jekk jibdew jissikkaw u mbagħad min ibih irid jara x'jagħmel. Ġifri, anke minn hemm jistgħu jistabilizzaw il-prezzijiet. Għax hekk ma jbiex dak li jkun, min jispekula mhux ibih irid. Ġifri. Inti hekk ħansaqsik domandek, temmen li l-Maltin għax jiena nemmen li għas 350,000 anke 250,000 illum meta tara rati tal-imaxxijiet kif telgħu bl-isibi u kollox, da ħajkonna ħafna nies li min m'għandux għajnuna mill-familja mhux ħajkun jiflaħ jixtri. Temmen li għandna ikonna housing sura tal-gvern. Prezzijiet raġonevoli. Għandna jkollna housing tal-gvern li nsejħu social housing. Imma mbagħad il-gvern jista' jagħmel ħaġa oħra wkoll mhux billi jibni ta' għaw biżjed proprjetà li jista' jixtri l-gvern. U l-gvern għandu s-saħħa li anki jixtri jekk jixtri ammont jista' jixtri bi prezz tajjeb. Kien ipprova jagħmilha jidhirli Chris Sajt meta kien segretar parlamentari tal. Ma Chris Sajt u anke John Dalli kien irid jagħmel xi ħaġa housing. U kienu bdew xi ħaġa ma affordabli, ġifieri inti tħallas jew tikri anzi jinsa tikri aħjar għax tikri ġifieri meta tkun tista' mbagħad is-suppost li tixtri forsi. Tikri minn il-gvern mhux social housing affordabli, ġifieri pereżempju €100 fix-xahar, mhux 1000. Hemm studji li jgħidu li prezz normali biex tikri huwa spiża normali huwa 20% tat-dħul tiegħek. Skont il-post ovvjament, ma post diċenti, 20% tat-dħul tiegħek. Li qed naraw. Qed 80% Malta folti xi ħaġa. Ġifieri jista' jkun hekk, ġifieri jekk inti taqla għall-argument 20,000 200 fix-xahar, jekk taqla 40,000. Dak 400 fix-xahar. Għandek 400 fix-xahar. Biex inti tibqa' tgħix ħajja standard. Standard, eżatt. Imbagħad ovvjament jekk taqla 40,000 u ma' żmien inġemma, inti tista' toħroġ minn hemm u jsir available għal ħadd ieħor. Housing affordably u jien ma nemminx festates li tikkonċentra n-nies f'post wieħed. Jien naħseb aħjar tifresh anke għall integrazzjoni soċjali biex inneħħu l-istigma wkoll.
li hemm ovvjament biex ħadd ma jifhimni ħażin. Għadna niftakar jien kien u Malcolm jekk tippermettili jekk ikun hemm numru minn dal-housing affordabbli, l-effett x'inhu? Li min jikri fuq su privat irid jikkompeti mal-gvern ukoll. Allura jara kif jimmodera l-prezzijiet. Mhux qed ngħid li jkunu l-istess. Le, mhux hekk. Imma l-inqas. Di fil-fatt xi ħaġa li kien li qed tgħid inti naf kienu bdew xi ħaġa tajjeb Chris Sajt. U kien kompli anke dak iż-żmien kien hemm John Dalli. John Dalli kien qal nagħmlu housing ovvjament proprjetà tal-gvern. Nofruh b'xejn, letteralment b'xejn għal sentej, għal kopji biex jilqgħu jġemmgħu id-depożit u mbagħad hekk iridu jixtru proprjetà privata. Illum donnu ntilef kollox, il-gvern sar jagħti każ biss li kważi jgħin is-settur privat tal-kostruzzjoni biex jibni iktar u n-nies ukoll. Ħadd li tajda għax ċertu inizjattivi jista' jkollhom l-effett oppost. Qed ikollhom pereżempju jekk tagħti 10,000 lil first time buyers. Jollhom 20. Kont se 10,000 ma ġifieri jgħidu mela għandhom 10,000 dawn mela. U mhux ma nifhimx ħażin. M'hemm xejn ħażin li tissellef minn bank u tħallas sakemm tiġi għall-pensjoni, tħallas fix-xahar. B'dak il-mod tħallas tifresh l-ispiża u tkun raġonevoli. Imma tkun raġonevoli. Jiena naf kopji li bil-Malti jekk ngħid nitħassarhom dawgħat għandhom 25-30 sena. Daw ħadu home loans, għal-flet, mux għed nejlek. Le, mux għal-flet da zmin. Stat minn 100,000 euro fi xar. Jek tissepara, tissalla. Juf dan, voldi la, mbagħad ngħidu għaxaw is-suċidji u għaxaw dal-affarijiet, daw kollha meta takkolmolhom kollha daw l-affarijiet. Toħloq stress enormi fuq imma dejn raġonevoli. Mhux hekk ma fih Fuq ħaġa fit-tul. Le. Mhux qed tikri, anzi, il-posta tisir tiegħek. Le, jiena bħalma meta xtrajt. Id-daħqa hija 250 euro, fimt? Id-daħqa issa hija li tikri huwa qar milli tuħolhom. Jekk taffer tuħolhom. Meta konna għax ovvjament il-loan trid l-ewwel tħallas il-10% mhux hekk. Meta konna żgħar aħna eżatt. Le jien nkun dan il-fatt li meta konna żgħar aħna fil-verità anke kont taħdem kien nies. Kont affordja, tixtri flet u kien itik il-bank. Kulħadd għandu dritt għal dar deċenti. Ekku, jien nagħmilha taħdem. Anke kien nies, anke l-iktar ġob umli biex ngħidlek. Ma hija xi ħażin. Dan huwa dritt li tgħix taħt saqaf deċenti huwa dritt wara kollox. Fil-verità huwa snobbiżmu li ngħidu għax taż-żibel għax electrician għax U le mhux ħażin fl-aħħar. Fil-verità nemmen li kieku s-soċjetà apprezzat li kull ġob huwa importanti. Kieku iktar nkunu ħafna ħjar. Jekk naqalaw iktar flus u kollox. Issa fuq dan ukoll li tkellimna. Taqbel li l-gvern għandu jagħmel kampanja edukattiva biex lin-nies qabel jixtru ikunu jafu x'għandhom jixtru. Għax jiena kont rajt kontrattura ewlieni f'pajjiżna. Nista' nsemmi Anġlu Xwira rajt dik li qal ħafna nies qed jixtru qas jafu x'inhu huma jixtru. Dik problema kbiru. Volti li u semma l-insulation li semmejt inti, il-proprjetà mhix tiela bil-forsi hekk inti ma nafx nasa taqbel miegħi fuq di. Infurzar Malta. Ma jeżistix. Qas jafu x'tisir kelma, ġifieri suppost hemm l-standards qabel kien jidhom trading standards anke ħafna tal-merċa mhux hekk. Mhux hekk. L-standards ta' kif iżżomm l-affarijiet fil-friġġ jew fil-friża jew il-laħam mhux hemm u ieħor. F'ħaġa li l-istant jonfqu flus fuqha bħal proprjetà. M'għandux ikun hemm l-standards issa jekk tmur tfittex fil-liġi ħassib ta' ġifieri. Imma li huma enforzati. Jien fil-fatt. U li kien hemm penali vera għal min għax inti jekk beħ xi ħaġa jekk inbiħlek ballu naħmar u ngħidlek li ju isfar, u mbagħad tinduna li hu aħmar. Huwa frodi, bażikament, li tbeħ xi ħaġa li mhijiex. Li mhijiex ta' standard hija u tagħmel flus. Inġib l-eżempju li ħanut letteralment li semmejt intal-merċa jew ibeħ pasta. Il-ħaddima tiegħu jridu jagħmlu kors. U kors u tagħmel eżami żgħir. Però biex ikollok inti standard taf x'virus isaw li jistgħu jittieħdu minn cross contamination u hekk għandu jkun. Jew mhux ingerger fuqha. Però mbagħad meta sirt naf jiena li biex tkun kontrattur m'għandek bżonn liċenzja. U jista' jaqalbini fuqek u joqtlok. Dik hija għajna bil-mentalità. Inti mhux bil-mentalità dak iż-żmien ma kien hemm xejn ħażin nistax. Inti
x'differenza tibni dar żewġ solari u forsi basement ċertu teknika. Mhux hekk milli tibni Mbagħad tibni 10 solari bl-istess teknika. U bil-briks. U bil-briks fuq il-ġebel. Il-kelma tolli, ovvjament, mina ma nifhimx essa. Ma ovvja li ħajtħlu iktar riski. Riski. U konkos u mhux konkos. Konkos fuq żewġ solari mod, għax jiflaħ mod mhux hekk. Imma fuq 10 solari, bl-istess teknika, allura nġibu ħaddiema u nitfaw. Mhux esperti fil-verità. Nitfaw fuq il-post, u mbagħad jaraw kif jillapazzaw. Mela, il-gvern ukoll beda jinċentiva is-suq tal-electric cars. Taħseb li però di fil-verità hija soluzzjoni? Għaxaw minn qed jargumenta u naħseb jien għandhom raġun tu bifer. Il-batteries meta jiġu daw skartati joħolqu ovvjament problemi kbar. U jien dejjem insaqsi jekk il-power station tagħna mhux ħadd tkun ovvjament tuża enerġija nadifa. Mhux jiżni bil-Malti qed nitnejjek bik. Ma nistax nitfa' l-petrol ġol karozza. Biex mbagħad inġib power station. U ovvjament rridu naħsbu għal power station, oħra vodri. Huma fil-fatt l-tieni interconnector jgħidu. Dwar imma ħan kontradixxi ftit. Dwar mhux qed ngħid li hija s-sitwazzjoni ideali, naqbel miegħek li idealment minn enerġija nadifa, l-enerġija l-elettriku għall-karozzi. Imma jekk għandek 400,000 karozza xi ħaġa għandna. Dawn huma ishom power stations żgħar, ishom 400,000 power stations. Jekk għandek power station waħda li qed jieħdu l-elettriku minnha, għall-argument biex nesaġera, anke jekk il-power station waħda tkun tal-faħam, huwa iktar faċli li tikkontrolla l-emissjonijiet u tnaddaf ta' waħda milli ta' 400,000 karozza. Ġifieri diġà hemm u l-effiċjenza ta' karozza elettrika hija 80%, ġifieri l-enerġija li tieħu l-batterija tuża 80% tagħha tal dik l-enerġija biex timxi. Mill-petrol u d-diesel tuża xi bejn 20 u 25 skont insomma bejn 20% u 25% ta' dik l-enerġija biex timxi. Kif taf jekk tħoss il-bonnet ta' karozza wara l-suq. Ħafna minnha tmur sħana. Tmur sħana. Jiġifieri hemm vantaġġi, imma l-batteriji importanti li naslu għal ekonomija ċirkolari kompletament. Ġifieri l-batteriji l-ewwel nett xorta ara kull ħaġa għandha effett sew ambjentali. Jekk humiex il-metalli kadmium u affarijiet oħra lithium li għandna bżonn għall-batteriji dawn ħejġu mined minn minjeri, skużani. Jagħmluhom it-tfal. Ġifieri, irdu nafu dik ma jistax ikun aħna fl-Ewropa fil-West ingawdu u nserħu kuxjenza imma mbagħad inħallu sistemi koloniali f'pajjiżi oħra. Ġifieri importanti li hemm ċikol li għall-inqas dak li naqalgħu mill-art jerġa' jintuża. Il-metalli huma riċiklabbli bażikament 100% u ma jinħlewx, ma jispiċċawx fix-xejn. Ġifieri ekonomija ċirkolari u ħaġa oħra kif qed tgħid inti. L-elettriku kollu minn fejn se nġibuh. Ir-realtà jibsa, anke għalija jibsa għax titbiddel il-mentalità. Ir-realtà jibsa hija li jridu jonqsu n-numru ta' karozzi. B'xi mod iridu jonqsu n-numru ta' karozzi. Jiena naqbel miegħek, però jekk mhux ħajkonna trasport pubbliku jaħdem mod effiċjenti. Għax inti xi tgħid li chicken and egg dejn ta' naqra. Taf xi ġie bit-trasport pubbliku. Issa ħalli li insa il-popolazzjoni turisti għalissa li ssibha mimlijin. Anke minn postijiet fejn jgħaddu spiss bħal bil-Kirkara ġili. Kollhom mimlijin. Bil-Kirkara m'għandekx problema biex tirkab teoretikament għax jgħaddu. Jekk karozza tal-linja hija mwaħla fit-traffiku. Jista' jkollok mhux 100 karozza tal-linja ekstra, mhux mwaħla fit-traffiku sa tibqa'. Le grandi. Jiġifieri huwa ċirku vizzjuż Malcolm. Però huwa ċirku vizzjuż. Jien niftakar eżempju meta kont żgħir jiena. Kont nimxi sal-iskola Malcolm. Anke jiena. Llum ma jimxux voldri huwa problema ta' ukoll. Però jiena voldri konna qobbri Kirkara, niftakar kont nitlanna x-xahar kif fettejt inti tajjeb l-iskola bil-mixi. Il-belt qatt ma tħall bil-karozza. Għax bid-difetti kollha għalkemm ix-xahar esplodi. Imma kienu effiċjenti. Voldri kont issib kollhom kien jidħol il-belt illum il-ġurnata għall-verità. Għasta dilem il-ġo moħħejjen li noqgħod nuża tal-linja. Ħansiba mimlija,
jaf imur dawra li m'għandix jien nefi tal-belt, ġifieri insomma. Le, jaf imur dawra oħra li jien m'għandix għalfejn imur. Fodri da. Apparti hemm alternattivi oħra ta' transport li. Pereżempju, forsi tgħidli imma kulħadd ħajsuq ir-rota. Le, mhux dak il-punt, imma anki jekk 10% tal-vjaġġi jisiru bir-rota, minn min għandu kapaċità fiżika biex jagħmel hekk. Illum hawn l-roti elettriċi wkoll, issa jiena ngħid il-verità, jien nitwerwer insuq rota fit-triq. Bqgħu periklu kbir. Ġifieri rridu ndaħlu l-kundizzjonijiet biex min jitħajjar. Ma nafx, ma jien naħseb li jagħmluha kieku. Ħattart, ħal-Balzan, Birkir Kahra, Liklin, Ħallija, joqogħdu koċ studenti li jmorru l-università. Mijiet kbar. Jiena li anke ma ddejthomx imma. Tagħmel forma ta' xagħti lu. Le, għar-roti qed ngħid. Taħseb minn dawk id-900 li joqogħdu f'din l-erja kbira ta' Birkir Kahra, Ħattart, Ċimmosta, ma jkunx hemm 200 li jmorru bir-rota jekk iħossuhom sejf ovvjament. Le, ovvjament tħossuhom sejf għax inkella. U anki, mhux imbilli għax Birkir Kahra jgħaddu ħafna karzi tal-linja. Imma anke l-Mosta jgħaddu ħafna karzi tal-linja. Imma jekk tilqu mballati mill-qawra. Mela hemm bżonn iktar spissi li jibdew mill-Mosta, hemm bżonn iktar spissi li jibdew mill-Birkir Kahra l-argument. Ekku, biex ħajja il-gvern stess għal li rrit jagħmel, mhux il-gvern, il-konsulenti fit-transport master plan li rrit jagħmel bus priority lanes. Għamilhom? Le, u moħħu biex jibni l-flyover. Jien il-verità, jiena kieku jħossni kontu bit-trasport pubbliku ma nibdaqx nużah bħalma kont nużah qabel, voldri jiena naf li ħanoħroġ ammur fuq l-stage u wara 5 minuti li suppost terkib. M'għandix problema, ma ħandu hemmhekk sija. Le, ħadum sija. Jew għax il-karozza tal-linja. Jew ġiet mimlija. Jekk ħadum sija, dik jew tiġi mimlija jew nkella ma samx. Ovvjament, in-nies qasbis ħajtħajja. U ċirku vissjuż mbagħad ikun hemm iktar traffiku, eċetera. Jiena pereżempju għal ċertu postijiet, mhux se ndejja ngħid, għal ċertu postijiet. Anke għal-Rabat jekk imur jinnaf s-sibt jew nieħu xi ħaġa, jew nikol xi ħaġa jew hekk. Anke għal-Rabat sirt issa jiena ħattart minn ħattart nitla'. Ġieli nkunu 4 min nies, 5 min nies ħbieb u naqdu taksi. Iktar komdu, inqas karozzi fit-triq għax dejna mhux kieku 5 min nies kieku mill-inqas 3 jew 4 karozzi separati. Mhux hekk. Ġifieri, ma il-gvern għandu jinċentiva il-trasport alternattiv bħal-roti u l-pedelecs u l-electric bikes għal minnu lest li jagħmel dal-pass. U hawn nies żgur lest jagħmel dal-pass. Żgur. U min jgħid li r-roti u l-electric bikes huma xi ħaġa fix-xitwa rota primittiva, anzi f'pajjiżi moderni żviluppati jużawhom l-iktar. Electric bike għas tagħmel sforz ta' ġifieri. Imma trasport pubbliku ovvjament, u trasport pubbliku, issa jiena qed nitkellem kontri għax insuq ukoll. Il-trasport pubbliku għandu jkollu priorità fuq it-toroq. Karozza, mhux tal-linja, iġġor 70 ruħ. U karozza li ħafna drabi ikun hemm persuna waħda biss fiha, min għandu jkollu dritta. Jew għandu jkollu iktar faċilitajiet fit-toroq. Ġifieri il-mass transport għandna ninkoraġġu. U anke tal-scooters, se tgħidlex l-scooters Pariġi neħew l-scooters, fil-fatt Pariġi żiedu r-roti għalkemm neħew l-scooters u l-scooters mhux illegali Pariġi. Il-kiri tal-kiri jekk inti għandek waħda privatament. Tista'. Alright. Ġifieri għax dik l-impressjoni ta' wara naħħaw kollox. Dik l-impressjoni ta' vera u l-headlines hija. Hemm tal-kiri iva. Il-problema tal-kiri f'Pariġi kienet li kien hemm kumpanija, kulħadd jitfa' fuq xorxin. Sa ċertu punt anke Malta. Imma il-problema tal-scooters hija li għandna naraw kif in-nies ħossuhom iktar safe għax anke fuq scooter. Le ma tistax kollox kulħadd għaddej. Ma nistax nibqgħu nirraġunaw għax l-scooter għax qed itellifni mill-insuq naġġel. Le, skużi ta' qed inaqqas karozza taġġel ma tantx fejn taġġel iktar xkun kienu waħħal. Fil-fatt jekk tieħu average speed bil-kemm tkun qiegħed għaddej bit-30 km/h ġifieri. Issa hawn ukoll nies li argumentaw u naħseb għandhom biċċa validità sew tagħhom li dawn it-targets ambjentali li l-Ewropa tpoġġi. Wan ma konniex naħseb preparati għalihom u fil-verità fix-xena globali meta taraħħa ħadd naqqas ħafna mill-kompetittività tal-Ewropa. U fil-fatt il-gwerra wkoll urietna daw is-sentej li appena daw qalu isma' aħna daqshekk ġibna minn Russja gass insomma di
Il-Ġermanja ħadet daqqa tal-bambin diġà. Problema bil-Ġermanja. Voldiri l-industrija jgħidlek isma' jien wartet li nieqaf naħdem jkun hemm forsi anke negozji żgħar, in-negozji żgħar eżempju batew bil-kontijiet tad-dawlu l-ilma ħafna minnhom li inti tiġik ħanut żgħir għalkemm forsi dak li jkun jgħidlek huwa 500 fix-xahar. 500 fix-xahar da taf tkun death sentence għalija. Anke ħabba l-kirijiet hu. Mhux hekk. Ta' minn il-post mhux tiegħu il-ħanut mhux tiegħu, ġifieri. Il-kirijiet kummerċjali isna qegħdin New York xkultant nimmaġinhom. Issa għandek xi ħanut fuq Central Park. Le, ekku. Jew Hyde Park, jew Londra biex ngħidu hekk. Mela. Fil-fatt l-Unjoni Ewropea qed tieħu passi biex anke l-standards tal-prodotti importati ikunu ta' standard Ewropew għax inkell il-problema biċ-Ċina l-iktar problema biċ-Ċina. Li Dikon barna stawx darba. Għalkemm, insomma, dan argument, għalkemm jgħidu l-komunisti ugwaljanza hekk huma laqas pensjoni m'għandhom in-nies u l-pagi huma baxxi ħafna ġifieri in-nies mhumiex stmati ċ-Ċina. Huwa kapitaliżmu tal-istat imma, bażikament. Minflok għandek kumpanija, għandek il-gvern li huwa l-kumpanija li. Però vera, imma l-Ewropa li daw it-tip ta' pajjiżi. Tieħu passi biex tippreveni dumping fuq fl-Ewropa. Il-problema pajjiż bħal Malta, semmit il-Ġermanja, riddan. Il-Ġermanja hija ma' Franza jidirli, ma' Franza mhux il-Belġju ma' xaġa l-Italja, huma produtturi kbar tal-azzar. Tal-azzar. U l-azzar ovvjament huwa essenzjali għall-ekonomija. Mhux hekk. Ġifieri anke affarijiet renewable energy tar-riħ, biex insejt il-wind farms. Mhux bl-azzar. Il-pilastri tal-azzar. Jew tip ta' composite. Il-problema li qed ikollhom ovvjament huwa li ċ-Ċina tipproduċi l-azzar ma jinteressaħx mill-tniġġis. Laqwa li tipproduċi l-azzar b'mod irħas ovvjament. Li qed jagħmlu issa u rajt rapport li sa hemm ġifieri l-Kummissjoni Ewropea approvat state aid lill-kumpaniji Ġermaniżi u Franċiżi u xi kumpaniji oħrajn biex waqt jiżviluppaw mod iktar nadif kif jagħmlu l-azzar mingħajr il-faħam fil-fatt bl-idroġenu. Ma irdu jieħdu passi wkoll biex il-Ċina ma tiddampjax azzar bl-irħis ovvjament. Għax inkella tisbilanċalek l-ekonomija. Tar-Russja li semmejt, Merkel għal xi raġuni u anke Berlusconi qabilha kienu Berlusconi kien ħabib ta' Putin. Imma Merkel ftit ilu qalet aħna żammejna l-paċi biex nilħuqu narmaw l-Ukrajna voderi ħażin. Imma fuq il-Ġermanja spiċċa dipendenti fuq il-gas. Fil-fatt neħew id-dipendenza. Hemm il-konsegwenzi fil-fatt. Tillu dixru hekk il-Ġermanja ħatibqa' economic powerhouse. Bil-problemi kollha, l-problemi jelbuhom il-Ġermanja. Għandhom ir-riżorsi, għandhom it-teknoloġija. U l-mindset tagħhom daqsxejn differenti. Ġifieri, qed jgħaddu minn isu slamp imma jien ngħidlek li jkunu l-ewwel pajjiż li jilħu zero carbon il-Ġermanja. Le, probabbilment. Żgur mhux forsi. Però l-ewwel tkellimna fil-bidoniet u vera ekku it-tribalizmu politiku. Però kultant ukoll mhux tista' tgħid kważi kull pajjiż għax fiex qed nargumentaw issa. Kull pajjiż għandu tiegħu ġiet niġhom moħħi. Meta kellna 4 snin il-Trump imexxi l-Amerika jien niftakru fuq iċ-Ċina tgħix kemm kien jgħid. Li rridu nagħmlu tassazzjoni da biex inkella mhux ħankunu kompetittivi. L-Ewropa ħadita kontrija dak iż-żmien. U anke l-Ġermanja hemm niftakar. Merkel. Kien hemm minn għalija f'xi ħaġa tal-United Nations kien tkellem għallhom il-Ġermanja għallhom intom ġejtu dipendenti fuq ir-Russja u bdew jitqu bih. Għallhom fiex iridu daw ħajkisrulkom l-ekonomija u hekk ġara. U taċ-Ċina wkoll issa qed narawha volderi bih qagħdu jitqu. U issa rridu volderi. Trump għandu l-problemi tiegħu ta' Malcolm ġifieri. Le mhux hekk kollha. Anki għamel bib ma' Putin, jisu kien fl-axħar. Però ma kienx hawn gwerra biex nidu kollox ukoll, Ma komplessa l-ħaġa. Però taħseb issa llum jew inti kbirna naqra fl-età. Ekku. Meta forsi anke żaru hekk flok naraw fiex naqblu, dejjem naraw fiex ma naqblux.
U jkun hemm xi ħaġa tajba li forsi jgħidha xi ħadd li jennefxellugi, xi ħadd lemini, u tajjeb jibqa' tajjeb u l-ħażin ħażin fil-verità. Il-problema jiena naħseb inqos ta' diskussjoni fil-politika. Ninsew għall-mument dwar potenzi kbar li dejjem taf inti jilagħbu għall-influenza x'dik imbagħad qas tibqa' hija politika fil-fatt, qas tibqa' politika tal-idejati, hija politika tal-impajjiż. Tal-impajjiż ekonomikament jista' jiddomina diki għax iktar ekonomija mill-ekonomija u negozju mill-politika fl-aħħar mill-aħħar. Ħafna drabi l-ideoloġiji u l-idejati jisparixxu mbagħad. Le mhux jekk le fil-fatt bla dubju. Ma naħseb innuqqas ta' diskussjoni li hija faċli taqa' fiha. Le mhux hekk anke. Hija faċli il-battik bekki huma faċli. Xikultant huma gost ukoll. Ma hija problema fil-fatt. Hija problema li ma niddiskutux il-proposti fid-dettall. U ħafna drabi nibqgħu fuq affarijiet superfiċjali, importanti ħafna li l-proposti jkunu bbażati fuq valuri u idejat importanti. Imma mbagħad trid tiżviluppahom bid-diskussjoni. Aħna ma ngħixux f'awtokrazija. Ġifieri rridu nħabtu l-idejat ma' xulxin, ħajkun hemm kompromessi. Ħajkun hemm affarijiet ma taqbilx. Affarijiet ma taqbilx, ħajkun affarijiet hemm ħafna affarijiet fejn tista' tasal. Tista' taħdem. Jekk ma tasalx 100% għall-inqas minn tasal 60, 70, ma nafx. Issa punt ieħor ukoll li qed iqum ġewwa l-Ewropa. Aw il-gwerra tal-Ukrajna. U nafu li l-Ewropa tibgħat biljuni ta' flus. Il-pajjiż individwali ma. Individwali, I mean. Però fl-istess ħin fl-Ewropa anke ftit ilu rajt rapport mhix ċajt għandek wieħed minn kull 4 tfal friskju ta' faqar ġol Ewropa. Ma taħsibx li l-priorities kontant din ta' taħt fuq. Għax l-ewwel semmejna l-Adam Smith, però donnu għaw 4-5 kumpaniji fid-dinja kollha, issa mbagħad jiftħu kumpaniji oħra bl-isem taħt ieħor, imma jekk tara 4-5 kumpaniji letteralment imexxu d-dinja f'kollox, ikel, armi, mediċini, faldri, u inkwetanti dan il-fatt. Il-monopolji dejjem inkwetanti. U li kumpaniji fil-fatt fl-Ewropa il-beħ tal-armi huwa kontra il-gvern trittik anke Malta wara kollox. Meta jgħaddu l-armi għax jgħaddu armi. Żgur, kollox jgħaddu basta nagħmlu li. U tkunu ċerti tkun permess insomma, ma tistax taqbad tbieħ l-armi lil min trid. Le il-gwerja sfortuna kbiru. Xorta għala fiċ-charter tal-Nazzjonijiet Uniti li kull pajjiż għandu dritt jiddefendi ruħu. Ġifieri l-Ukrajna għandha dritt tiddefendi ruħha. Għax jiena nara li hemm bżonn li naraw kif issa jiena kontra l-gwerra, imma jekk xi ħadd letteralment jinvadik. Però ma taħsibx l-Amerikani u koll l-interess Amerikan imdaħħal. Aħna l-interess ta' superpotenzi kullu kien qiegħed bħalma kien hemm l-interess Amerikan fl-Iraq fil-Balkani, ġifieri l-interessi kbar dejjem se jaraw kif idaħħsu l-nieħrhom. Bħalma hemm l-interess strateġiku tal-Russja fis-Sirja, per eżempju. Ġifieri Putin ikkalkula ħażin fl-opinjoni tiegħi, ħaseb li kulħadd se joqgħod lura. Jien naħseb ma nafx jekk tabex miegħi naħseb li tħalli ħaddej u xejn mhu xejn. Diġà ħallewh fil-Krimea dik ir-realtà. Li xejn mhu xejn le, ma li naħseb donnu qed nagħlqu l-bibien kollha l-diskussjoni ta' paċi, naħseb jien żbaljata naħseb. U l-Ewropa jisa mhix. Jien naħseb l-Ewropa għadha tiddependi għad-difiża u s-sigurtà mill-Istati Uniti. Dik punt. Issa jiena mhux xi wieħed li favur li noqogħdu narmaw ikollna dan, imma bħala kontinent l-Ewropa trid tkun kapaċi tiddefendi lilha nnifisha. Ġifieri biex ara kulħadd kull pajjiż anke l-Unjoni Ewropea għandna l-interessi tagħna mhux hekk le, u ma fiha xi ħażin li jkollok dik ir-realtà. Imma biex verament nkunu nistgħu insegwu l-interessi tagħna minflok l-interessi tal-Amerikani forsi pajjiżi oħrajn. Pereżempju, issa nispera li l-interessi tal-Unjoni Ewropea tkun li żomm il-paċi. Dik jiena nispera imma dik hija mbagħad il-ġlida politika mbagħad li ma idejat jirpu jekk il-Hawks dak li jridu
jew marru għall-gwerra jew inkella dawk li jfittxu l-paċi. Il-problema Putin hija li qed imur ir-Russja qed tmur kontra ċ-Charter tal-Nazzjonijiet Uniti u invadit pajjiż sovran. Il-problema bin-Nazzjonijiet Uniti ovvjament l-Russja u l-Amerika, ovvjament dawk li rakku t-tieni gwerra dinja bażikament. Ir-Russja, l-Amerika, u mbagħad hemm iċ-Ċina u Franza u l-Ingilterra huma membri permanenti. U koll għandhom interessi differenti il-ġurnata. Suppost bilanċaw il-ġurxejn imma meta jkollok membri permanenti stess li jattakkaw pajjiżi oħrajn, kif ġili għamlu l-Amerikani ġimgħa. Hija problema għax suppost il-ġnus Magħquda iżomm il-paċi. Mhux hekk imma ovvjament. Ġifieri, imma mhux jiena ma waħax fil-ġnus Magħquda bħala istituzzjoni. Il-5 membri permanenti tal-Kunsill tas-Sigurtà li huma kulħadd jisu jiddomina d-dinja. Għandhom il-vito, diki għandhom il-vito. Ekku. Bħal tal-Palestina u l-Iżrael, l-Amerika dejjem tagħmel il-vito. Anyway, nistgħu Le, ekku. Mela, iddiskutejna ħafna issues u kien verament interessanti niddiskuti miegħek. L-aħħar domanda. X'inhi l-viżjoni tiegħek jekk tiġi elett bħala MP u jekk tkun ovvjament irrappreżenta l-poplu għal xi ħataħdem għall-interessi tagħhom in-nies inti? Ekku, jien naħseb il-viżjoni tiegħi u anke tagħna bħala partit għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew hija li l-Ewropa tikkonċentra ħafna fuq l-ekonomija. Anke fit-trattati Ewropej, ekonomija. Aħna, flimkien mal-ħodor fil-Parlament Ewropew, nixtiequ nimbuttaw iktar għal Ewropa soċjali u Ewropa ekoloġika. F'liema sens, Ewropa ta' kwalità ta' ħajja aħjar. U dik se tkun l-ispinta tagħna fuq livell Ewropew. Li jkollna Ewropa iktar soċjali, mhux Ewropa tal-multinazzjonali, imma Ewropa tan-nies li jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. U hemmhekk jidħol l-aspett ekoloġiku, l-aspett ta' arja nadifa, l-aspett ta' trasport nadif, l-aspett ta' anki ekonomija. Għax l-ekonomija ovvjament li importanti, ekonomija imma li tirrispetta n-nies mhux li tikkonċentra l-flus f'idejn il-ftit u naħseb dan huma l-iktar temi li se nisqu fuqhom u napplikaw ovvjament għall-kuntest Malti wkoll. Ralf, nirringrazzjak ħafna tal-li kont miegħek kellna sija interessanti ħafna nispera terġa' tkun magħna l-qudiem sakemm ovvjament tiġi l-elezzjoni tal-MP. Nirringrazzja t-telespettaturi tal-li kienu magħna l-lejla u nħeġġeġkom biex ukoll tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.